Kelliema tal-Partit Nazzjonalista qed jibqgħu jsostnu li l-Gvern żied b'mod esaġerat l-impjegati miegħu. Iżda meta mitluba jgħidu f'liema oqsma kienu impjegati n-nies żejda inqabdu mingħajr dettalji. Statistika tal-NSO turi kif minn Marzu 2013 sa Ġunju 2014 iż-żieda ta' persuni fis-settur pubbliku kienet ta' 2420. Dan fl-istess żmien li nħolqu aktar minn 6500 impjieg fis-settur privat. Iżda għall-Partit Nazzjonalista iż-żieda fis-settur pubbliku kienet ta' aktar minn 4000 għaliex magħhom iżidu nies li daħlu flok persuni li rtiraw jew sabu impjieg alternattiv. Ġifieri ġew replaced għall-Partit Nazzjonalista jfisser li daħlu aktar ħaddiema fis-settur pubbliku? Iż-żieda fis-settur pubbliku kienet attribwita għal ħaddiema fit-trasport pubbliku illi issa jmorru lura mal-privat u professjonisti bħal infermiera u għalliema. Iżda Spiteri baqa' jitfa' dubju dwar kemm dawk l-impjegati kienu bżonjużi. Għaldaqstant tlabnieh dettalji ta' fejn huma. Hawn Spiteri nqabad bla dettalji. M'għandix breakdown, però naturalment nistgħu nitkellmu aktar il-qoddim fuq dan il-breakdown. Min-naħa tagħha l-kelliema tkabbir ekonomiku Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono qalet li fl-ewwel 16 il-xahar ta' Gvern Nazzjonalista dan kien daħħal anqas ħaddiema fis-settur pubbliku. Għaldaqstant tlabnija ttina ċifra. Hi wkoll tkellmet mingħajr il-fatti f'idejha. Għandek forsi ċifra ta' kemm kien daħħal il-Gvern Nazzjonalista mal-Gvern? Ma kienx daħħal daqshekk żgur. Imma għandek ammont? Ma kienx daħħal daqshekk żgur. Fi żmien daqshekk. U fi żmien daqshekk qasir. M'għandekx ċifra ma ta' ċifra fuq m'għandix, ma kienx daħal daqshekk.